Is-sena d-dieħla għandha tkun sena ta' qawmin mill-ġdid għad-dinja u għal-pajjiżna. Irridu nieħdu talimiet kbar minn dak kollu li seħħ ħalli ma jkunx seħħ għal xejn. Kliem il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech fil-messaġġ tiegħu lill-poplu Malti għall-ewwel tas-sena l-ġdida u appella biex inħarsu l-qudiem wara din ix-xitwa qalila li għaddejjin minnha u meta tiegħu din il-maltempata noħorġu minn djarna biex nifirħu u niċċelebraw. Nittamaw ukoll li noħorġu bil-banet tagħna, bit-tiżjien tat-toroq, bil-bnader u l-festuni fuq il-bjut, bil-ħoss tal-murtali, bid-daqferriħ tal-qniepen tal-knejjes tagħna. Ninżaw il-maskri, nerġgħu nieħdu bidejn xulxin u nitanqu għax għal darb'oħra ħriġna rebbieħin. Fil-messaġġ tiegħu Bernard Grech esprima s-simpatija u s-solidarjetà tiegħu ma' dawk kollha li tilfu lil xi ħadd għażiż għalihom matul is-sena. Telfa li f'dawn il-ġranet tinħass aktar. Għax sew nirraġunaw tenna li kieku ma kienx il-pandemija dawn għadhom magħna u minkejja l-kundizzjoni vulnerabbli tagħhom konna ngawduhom għal aktar snin. Anzjani kemm kienu anzjani, vulnerabbli kemm kienu vulnerabbli, il-pandemija kienet li ħasdetilhom ħajjithom qabel il-waqt. Dawn mietu b'disgrazzja, bħal kull disgrazzja oħra li taħsat il-ħajja ta' xi ħadd ħesrem. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista sellem il daw kollha li minkejja riski personali fil-mument tal-prova sibnihom hemm lesti biex iservuna, jgħinuna, jikkurawna u jduru bina. Ringrazzjament ukoll lill-għalliema iżda wkoll il-ġurnalisti li f'dawn ix-xhur tal-pandemija komplew waslu l-aħħar aġġornamenti dwar is-sitwazzjoni medika f'pajjiżna u madwar id-dinja. Il-ħaddiema kollha fis-settur tas-saħħa ħaqhom ġieħ u apprezzament. Il-pandemija laqtet ukoll lill-għalliema, lill-edukaturi kollha li f'tem ta' ftit ġimgħat kellhom jadattaw għall-isfidi li ġabet magħha il-pandemija. Naf mill-qrib kemm dawn helpu l-isfidi u komplew joffru l-aqwa edukazzjoni għall-istudenti tagħna. Bernard Grech wassal ukoll messaġġ ta' tama żmien li jista' jidher li hu fil-qrib grazzi għal vaċċin li mistenni jgħin mhux ftit fil-prevenzjoni tat-tixrid ta' dan il-virus. Madankollu, wissa li ma jfissirx li għadda kollox, iżda li rridu nibqgħu viġilanti u bekk inkunu nistgħu nerġgħu nibdew nippjanaw ħajja li tixbaħ lil dik li kellna sa sena ilu. Sa dan it-tant il-kap tal-Partit Nazzjonalista irrefera wkoll għas-sitwazzjoni politika fil-pajjiż f'sena li bdiet bir-riżenja ta' Prim Ministru u l-ħatra ta' wieħed ġdid fejn sellem partikolarment lis soċjetà ċivili għal ħidma li wettqu biex seta' jseħħ dan l-iżvilupp.